Bosta familji u żgħażagħ attendew għal attivitajiet organizzati fil-ġnien il-ġdid ta' fuq il-Glażiż fil-Birgu. Fil-ġimgħa li ġie inawgurat b'faċilitajiet moderni għal momenti ta' rikreazzjoni għall familja kollha u anki park għall klieb. Din l-Open Day ġiet organizzata mill-Waste Servu Project Green b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Ambjent u l-Kunsill Lokali tal-Birgu. Dawk li attendew għal attivitajiet tas-Sibt gawdew mill-logħob tradizzjonali Malti u sessjonijiet ta' potting f'ambjent divertenti. Kien hemm ukoll logħob u kompetizzjonijiet organizzati mill-First Cospicua Scout Group. Spikkaw ukoll mat-tfal it-tlet maskots tal-Waste Serve. Dan il-ġnien ġie inawgurat aktar kmieni din il-ġimgħa mill-Prim Ministru Roberta Bela u jagħmel parti mill-fortifikazzjoni ta' Santa Margherita. Il-periti ħadmu diżinn li jirrispetta l-karattru tal-post u passaġġi li jduru mas-siġar. Intuża wkoll materjal naturali u riċiklat għat-tagħmir fil-ġnien filwaqt li d-dawl użat jagħmel użu mill-enerġija solari.